nilqgħu magħna lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Tajba lil kulħadd. Minħaltar xin niselmu lilkom kollha li qegħdin preżenti kif ukoll daw kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni u mezzi soċjali. Nilqawkom għal din l-attività politika bis-sem tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, akkumpanjat illum minn Martu Dr. Lidia Abela. Intant nagħtu bidu għal din l-attività politika. Insejjaħ l-ewwel kelliema u kandidata tal-Partit Laburista Romilda Baldacchino Zarb. Lodwa tajba u grazzi ħal-tarxin tal-merħba sabiħa li tajtuna. Illum bidi fuq qalbi nammetti magħkom li qed inħossni emozjonata. Emozjonata immens li ninsab hawn qudiemkom, quddiem din il-familja. Intom il-familja tiegħi. Aħna il-familja li niffurmaw parti minn dan il-moviment. U dan huwa il-Partit Laburista. Il-partit li minn xkuniti jien ħabbejt. Imħabba li bdiet tinbena propju minn età hekk tenera, meta kont inħares lejn missieri dak iż-żmien u kont narah jaħdem fil-partit. Kont narah jaħdem biex jekk jista' jagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies aħna nagħmluha. U għalhekk jien inħobb dan il-partit. Dan huwa l-partit li jien kbirt fih. Pass wara l-ieħor, jiena bdejt din il-mixja. Mixja fid-diversi strutturi ta' dan il-partit li ma mixja waslitni biex illum qed nokkupa r-rwol ta' Sindku ta' Raħal Twelidi. Qed nokkupa r-rwol ta' Sindku ta' Raħal li huwa tant tal-qalbi, ta' Raħal li ġabni tant viċin tagħkom li issa mxejt għal pass naturali li jmiss. Dak li issa
fl-elezzjoni ġenerali li jmiss ser inkun qiegħda fuq il-lista ta' kandidati għall-elezzjoni ġenerali biex inkun nista' nassistikom aħjar. Dan huwa l-Partit Laburista. Aħna is-saħħa ta' dan il-partit. Aħna il-partit tal-ħaddiema. Il-partit li bidbatija jara lil uliedu jistinkaw u jirnexxu. Dan huwa l-partit li jħaddan il-politika tan-nies, man-nies u għan-nies. U għalhekk ħbib tiegħi nagħżel il-Partit Laburista għax din hija t-tip ta' politika li jien nemmen fiha. Din hija t-tip ta' politika li fiha ninċentivaw, il-politika li fiha aħna ninvestu fin-nies. Jgħidulna ħbib tiegħi budget riċiklat. Da żgur li jgħidulna budget li huwa riċiklat u ma jiddispjaċini xejn. Budget li jibqa' sena wara l-oħra jibqa' jkun budget bla taxxi. Budgets li jaħsbu u jimmiraw l-isfidi ta' kulħadd. Tal-pensjonanti tagħna 7 snin wara xulxin, sena wara l-oħra nibqgħu nofrulhom żidiet fil-pensjonijiet. Tal-istudenti tagħna nibqgħu nofrulhom żidiet fl-istipendji u anke eżamijiet b'xejn. U tal-familji tagħna ħbib tiegħi inkomplu nofrulhom għajnuniet bħalma huma l-in-work benefit titjib fl-iskema din id-darba fejn rajna twessih tagħha biex bekk aktar familji jkunu jistgħu jibbenefikaw minnha. Koppji li jaħdmu 2, koppji fejn wieħed mill-ġenituri jaħdem u ġenituri waħidhom ser ikunu huma wkoll jistgħu jgawdu minn dan il-benefiċċju. U xi jfisser dan kollu? Dan kollu jfisser aktar flus fil-bwiet taċ-ċittadini tagħna. Dan huwa l-Gvern Laburista. Dan huwa l-Gvern li jaraf l-importanza li nippremjaw il-bżulija waqt li wkoll dejjem nibqgħu naħdmu biex nassistu liż-żgħir. Fil-fatt, sena wara l-oħra il-budgets baqgħu jinbnew, iżda xorta waħda bqajna nofru l-għajnuniet bħalma huma iċ-child care b'xejn, bħalma huma trasport għall-istudenti b'xejn, bħalma huma il-Club 316. Importanti ngħidu, dawn l-inċentivi kollha mhumiex bidritt. Dawn l-inċentivi huma viżjoni ta' dan il-Gvern biex bekk inkunu dejjem aktar viċin iż-żgħir. Kruċjali biex il-mara tista' tersa il-qudiem fid-dinja tax-xogħol. Kruċjali biex il-mara tista' timraħ fil-ħidma tagħha bla xkiel. U kruċjali wkoll biex inkunu nistgħu noħolqu bilanċ fil-familji. Dan huwa l-Gvern li jaraf l-importanza li nkomplu ninvestu fin-nies. U hemm differenza bejn il-kelma ninvestu, bejn il-kelma investiment u bejn il-kelma nefqa. Din il-ġimgħa kont dal-pjazza u ltqajt manzjan u qalli b'mod kontinwu inti tuża l-kelma investiment. Il-kelma ninvestu qalli uża mill-ewwel il-kelma nefqa. U r-risposta tiegħi kienet ċara. Le, ma nistgħu qatt nużaw il-kelma nefqa, aħna nużaw il-kelma investiment. Għax għal kull euro li aħna ninvestu fiċ-ċittadini tagħna ser ikollha valur akbar fiċ-ċittadini Maltin u Awċin. Din hija l-viżjoni ta' dan il-Gvern. Eżempju ċar, fil-bidu ta' din is-sena stajna naraw 95,000 pensjonant. 53,000 ħaddiem, 15,000 student li bejniethom bdew igawdu minn żieda ta' aktar minn 56 miljun euro. Żidiet grazzi għal miżuri li ġew imħabbra fil-budget. U kif nistgħu nitkellmu fuq investiment u ma nsemmux dak li dan il-Gvern b'direzzjoni u deċiżjoni rnexxielu jikseb. U bekk irnexxielu jwassal dan il-pajjiż f'livell ieħor f'kuntest ta' kriżi ekonomika globali. Kriżi ekonomika li hija ferm akbar mill-kriżi ekonomika li kellna fl-2009. Tiftakruh dak iż-żmien? Iż-żmien tal-2009, meta dak iż-żmien kien hemm fit-tmexxija Gvern Nazzjonalista. Dak iż-żmien kienet intażlet il-politika ta' l-awsterità, politika mingħajr pjan. Politika mingħajr viżjoni,
fejn dak iż-żmien u anke llum għax il-mentalità tagħhom għadha ma nbidlitx. Għadhom jirraġunaw li jekk xi ħaġa tola jeħtieġ li tola f'dan il-pajjiż. Iżda dan il-gvern għaraf differenti. Dan il-gvern għaraf jinvesti fiċ-ċittadini tagħna u fil-kriżi ekonomika attwali dik tal-pandemija ħadem fi pjan ta' investiment fin-nies u fin-negozji tagħna. Dan grazzi għall-inċentivi li bdew jinħarġu, inċentivi biex jagħtu għajnuna għall-isfidi li konna u għadna għaddejjin minnhom. Insemmu waħda mill-akbar miżuri li nħarġet, dik tal-wage supplements. Inċentiv li jassigura l-valur tal-ħaddiema tagħna. U nistaqsikom, x'inhu dak li jagħti valur lil ħaddiema tagħna? Ix-xogħol. Ix-xogħol huwa l-valur u s-saħħa tal-ħaddiema tagħna. U għalhekk dan il-ħaddiem għaraf li dejjem jinvesti fil-Partit Laburista għax il-Partit Laburista b'mod kontinwu jaraf li jinvesti fih. Din hija il-politika ta' investiment. Il-politika li tatna ir-riżultati li għandna llum. L-inqas rata ta' qatt li qatt tirreġistrajna f'pajjiżna. U kollha kemm aħna nafu x'kellu jkun it-tbassir. Rati eżorbitanti ta' qatt. M'hemmx għalfejn immorru l-bot, inħarsu dawra madwarna fil-pajjiżi li jdawruna u ninnotaw ir-rati ta' qatt kif żdiedu f'dawn il-pajjiżi. Iżda meta nħarsu lejn Malta tagħna, meta nħarsu lejn din il-gżira ċkejkna li hemm f'nofs il-Mediterran, aħna irnexxielna nirreġistraw l-inqas rata ta' qatt li qatt irreġistrajna f'pajjiżna. Grazzi Prim. Grazzi tad-deċiżjonijiet taqlin. Grazzi tal-li għaraft l-importanza li aħna ninvestu fin-nies, li aħna ninvestu fil-Maltin u l-Awċin tagħna. U dak li ninsabu fih illum, importanti ngħidu, huwa grazzi għal pjan ta' ħidma ta' Gvern Laburista. Kif irrefera liha il-Prim Ministru tagħna l-ġimgħa li għaddiet fl-imqabba, il-war chest tagħna lura fl-2013 kienet f'deficit. Min deficit biex ħindaħal fit-tmexxija Gvern Laburista bdejna nitkellmu fuq surplus u minn surplus bdejna nitkellmu fuq sostenibilità. Kemm hu sabiħ li inti għandek gvern li meta dan il-gvern qed iħares b'viżjoni ta' sostenibilità xi tfisser? Dak li aħna f'pożizzjoni li nofrulkom illum ser inkunu f'pożizzjoni li nofrulkom għada. Dan huwa Gvern Laburista li jaraf jinvesti fis-saħħa tan-nies. U bħala spiżjara ma nistax ma nfakkarkomx f'realtà. Realtà li kellna fis-snin li moddija. Realtà li kienet tiġi mitfuqa fuq dik l-anzjana, fuq dak l-anzjan, fuq l-aktar familji vulnerabbli li dak iż-żmien kien ikollna il-mediċini out of stock. U nafu xi tfisser mediċini out of stock. Ikollok bżonnhom u jkollok bżonn tmur tixtrihom bi flus minn butek. Iżda b'viżjoni dan il-gvern ħadem biex matul is-snin din il-problema solvit u llum il-ġurnata meta nitkellmu mal-pazjenti tagħna, illum il-ġurnata taf xi jgħidulna, illum jgħidulna liema mediċini huma mistennija li jorħsu. Illum dik l-anzjana, dak l-anzjanu, dawk il-familji vulnerabbli jgħidulna liema mediċini ġodda mistennija jiddaħlu fuq il-formularju. Għax dan huwa r-riżultat ta' gvern li jaraf jinvesti. Ir-riżultat ta' gvern soċjalist, ta' gvern li dejjem jaħseb fiż-żgħir, ta' gvern li mhuwiex popolin. U nitkellmuhom bil-fatti. Fil-fatt riċenti rajna dħul tal-mediċina għal pazjenti ta' cystic fibrosis. Tmisli qalbi meta tara dan il-pocket żgħar f'din is-soċjetà, iżda pocket li xorta waħda ġibet l-attenzjoni ta' dan il-gvern ħadem għalihom u iva illum għandhom din il-mediċina. Mediċina valur ta' 600 euro kuljum. Investiment ta' aktar minn 3 miljun euro li qed tingħatalhom b'xejn.
Dan huwa gvern li jmislek qalbek, gvern li jaħseb fiż-żgħir u ma jinsaqat l-eruq minn fejn telaq. U dan kollu konna kapaċi nagħmluh waqt żmien ta' pandemija, żmien ta' ħidma li ma waqfitx. Fil-fatt, fil-qasam ambjentali wkoll komplejna niżviluppaw insemmu proġetti bħalma huma Witfulija u l-Park Nazzjonali ta' Qali. Insemmu wkoll fil-qasam infrastrutturali bqajna naraw proġetti li huma għaddejjin. Riċenti rajna wkoll il-ftuħ ta' Central Link. Insemmu wkoll il-proġett li għamel differenza lilkom kollha li toqgħodu fuq dawn in-naħat, il-proġett tal-flyovers tal-Marsa. U nsemmu wkoll għax ħafna drabi ma ntuhomx attenzjoni it-toroq kollha residenzjali li għandna għaddejjin fil-lokalitajiet. Ħidma infrastrutturali, ħidma li kienet triqda l-snin twal, iżda ħidma li llum il-ġurnata tlaqna l-mixja tagħha biex illum il-qoddim nibdew naraw dejjem toroq oħrajn dejjem aħjar għaċ-ċittadini tagħna. U xi ngħidu wkoll fuq il-qasam tar-riformi, ma nistgħux ma nsemmuhomx dawn. Dan il-gvern rajnieh ukoll ineħħi s-saħħa minn idejh. Rajnieh ukoll jaħdem biex jiddaħħlu riformi ġodda bħalma huma r-riformi fil-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija, il-ħatra tal-Ġudikatura u l-ħatra tal-Prim Imħallef. Dawn huma uħud minn dak li konna kapaċi nagħmlu f'dawn ix-xhur ta' tmexxija u f'dawn is-snin. Immaġinawna kif ser inkunu qegħdin inwasslu dan il-pajjiż fih la darba nkomplu għaddejjin il-ħidma bil-pandemija wara darna. Aħna il-politiċi għalhekk qegħdin hemm. Aħna qegħdin hemm biex nagħmlu l-ġid. Aħna qegħdin hemm biex nagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies. U għalhekk aħna l-Partit tal-Ħaddiema għax aħna nilqgħu l-isfidi li niltaqgħu magħhom fir-realtajiet ta' żmien li nkunu għaddejjin minnhom. Aħna l-isfidi ma jbeżżawniex u grazzi għal mexxej tagħna aħna ser inkomplu nkunu il-Partit Riformist, il-Partit li jinvesti fl-anzjani tagħna, fl-istudenti tagħna, fiż-żgħażagħ tagħna, fil-familji tagħna, fin-negozji tagħna u fil-qasam ambjentali tagħna. Dan huwa l-Partit Laburista. Dan huwa Tim Malta u jekk tatuna l-fiduċja inkomplu nħallu l-frott f'dan il-pajjiż. Għax din hija l-politika tan-nies, man-nies u għan-nies u l-vot tagħkom. Il-vot tagħkom ser ikun vot ta' fiduċja fil-mexxej tagħna. Tim wieħed wara Robert Abela. Grazzi l kulħadd. Grazzi hemmhekk ir-Romilda. Insejjaħ issa sabiex nisimgħu id-diskors tal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Xmerħba sabiħa f'Ħaltarxin tajtu l-Partit Laburista. Xmattunix il-kuraġġ biex inkomplu naħdmu intom il-pols ta' dan il-partit. Grazzi tal-fiduċja sħiħa li dejjem tajtuna, grazzi li qatt ma qtajtu qalbkom u grazzi delli dejjem kontu sodi. Iżda fuq kollox, grazzi lil persuna li baqgħet twettaq, baqgħet biddel u baqgħet mexxi. Grazzi Prim Ministru Robert Abela. Jiena gburi u onorat li jiena parti mit-tim tiegħek. U x'ma tkunx gburi u onorat? U nsaqsi lilkom kollha li qegħdin hawnhekk. Kull wieħed u waħda minnkom staqsu x'ma affaċċax dan ir-raġel. Pandemija, beda jmexxi fi kriżi politika, kriżi ekonomika, kriżi soċjali u kollha fi ftit xhur biss. Ista ta' x'ngħidilkom ħbib tiegħi li daw l-isfidi kollha qelibhom b'suċċess. Qelibhom b'suċċess. Iżda illum qegħdin hawn Ħaltarxin fejn dawn l-inħawi għandhom sinifikat speċjali għall-Partit Laburista. U minn hawn insellem lil dawk il-Laburisti kollha li għal twemminhom batew għax baqgħu sodi.
minn hawn ingħataw bidu ta' riformi b'saħħithom ħafna għall-Partit Laburista, iżda wkoll għall-pajjiż in ġenerali. Riformi li nbdew minn Boffa, li huwa midfun hawnhekk ukoll fiċ-ċimiterju tal-Erbieħ. U hawn saru wkoll l-ewwel passi fl-laqgħat tad-delegati Laburisti ġewwa l-Pelis viċin Taw, fejn flimkien inġabru policies ukoll għall-ewwel benefiċċji soċjali ġewwa l-pajjiż fl-1947. U dak ma ninsewx li kien żmien li dal-pajjiż kien għadu ħierex mit-tifrik tal-gwerra. Iżda llum bibtiegħi ninsabu ħaltar xien biex flimkien nħarsu l-qudiem. Għaliex dan huwa moviment li qatt mhu se jieqaf jaħdem għal ġid tan-nies. Kien hemm minħaseb li wara 9 snin dan il-moviment kien ser jieqaf ikun moviment tan-nies u għan-nies li forsi ħatikbrilna rasna jew li forsi ħaninsew l-għeruq tagħna. Kien hemm anke mbagħad min kien qal li aħna baħħara tal-bnazzi li sibna s-sodda mifruxa jew li ksibna suċċess b'kombinazzjoni jew inkella ħafna drabi kif nafu nismagħhom jgħidu li ksibna suċċess minħabba fihom ukoll. Għal dawn in-nies b'tiegħi kif ġiet il-pandemija bdew jorku idejhom. Bdew jorku idejhom għax ħasbu li aħna konna ħanamlu bħalhom li meta ġilawx tefgħu il-pis fuqkom u bdew jaksu l-poplu. Iżda din mhux ċajta mbagħad li aħna qbajna għaddejjin u minkejja dal kollu, minkejja tbassir li kienu jagħmlu li l-miraklu ekonomiku u soċjali li ilu għaddej mill-2013 sejjer jieqafaw. Kemm ilhom jaħdmu u jfixklu biex iwaffquna mill-ħidma tagħna. Għax dawn mhux vera għandhom għal qalbhom il-ġid tagħkom. Daw kienu għadhom u jibqgħu li l-unika interess tagħhom huwa li jiksbu il-poter akkosta kollox. U l-istorja titkellem waħedha. Dan il-partit ilu iktar minn 100 sena issa jiġġieled għad-drittijiet tal-poplu tagħna u ksibna fuq li ksibna. Imma kif għadni kif għedtilkom aħna qegħdin hawnhekk illum sabiex mhux nitkellmu fuq is-suċċess li għamilna li hemm ħafna, imma fuq il-futur. Ħarisna l-qudiem lejn is-suċċessi li fadlilna wkoll niksbu flimkien. U bħala Ministru tal-Ekonomija dil-ġimgħa ħassejtni vera kburi li joħroġ rapport mill-Kummissjoni Ewropea li jgħidlek li fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea Malta ser ikollha l-akbar tkabbir ekonomiku. 4.5 daqs il-medja Ewropea. U tieħu pjaċir tara dik il-lista hemm dawk il-bnadar tal-pajjiżi kollha u l-bandiera ta' Malta tkun fl-ewwel post. Fejn jixtaqilha. Mhux xajta di. Biċċa gżira, biċċa blata f'nofs il-Mediterran, mingħajr ebda riżorsi ta' xejn, tirnexxiela tikseb dawn is-suċċessi kollha. Imbagħad jiġi ħadd ieħor u jgħidilna li ma nafux immexxu. Jgħidilna li qed inberbqu. Jgħidilna li qed tinkisru pajjiż. Isma' l dawn in-nies u tgħid jien qed ngħix dinja oħra imma. Dawn in-nies huma l-istess nies li minn kull sfida għamlu katastrofi. Aħna minn kull sfida indawru f'opportunità, hekk għamilna, hekk qegħdin nagħmlu u hekk se niqpaw nagħmlu. Insaqsi l-kull wieħed u waħda minnkom. Qatt għaddiet sena waħda mill-2013 il hawn li ma ksibtux affarijiet ġodda jekk hux benefiċċji jew inkella drittijiet. Taxxi anqas, kontijiet orħos,
pensjonijiet aktar ġenerużi, stipendji rekord, childcare b'xejn, IVF, toroq aħjar, trasport pubbliku b'xejn, libertajiet ċivili u nista' niqpa' sejjer. U lestu ruħkom għaliex dak li ksebtu mhux xejn fejn dak li ħad tiksbu iktar il-qoddim. Jekk tagħtu l-fiduċja lil dan il-moviment. Robert Abela kien mexxej sod fil-maltemp, aħsbu wara kif ħajkun issa meta jiġi l-bnazzi. Dan il-moviment għadu biss fil-bidu tiegħu. Il-bidliet li għadna rridu wettqu huma ferm ikbar minn dawk li wettaqna. Bib-tiegħi u rejna fl-aħħar sentejn kemm aħna kapaċi nilħqu għal kull sfida. Kif kapaċi niksbu rekords minkejja kollox. Ksibna rekords l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. L-akbar rata ta' nies jaħdmu. L-ikbar rata ta' investiment lejn pajjiżna. Kif ukoll l-aktar budgets ġenerużi fl-istorja ta' pajjiżna. Kien hawn minn beżżana, kien hawn minn qalilna li ser jitilqu n-negozji minn ġewwa pajjiżna. Kemm kien hemm minn beżżana? Kemm kien hemm minn qalilna l-kumpaniji tal-gaming ħaj jisparixxu? U dil-ġimgħa Prim Ministru qatt li konna iltqajna mal-Ministru tal-Ekonomija tal-Emeriti Magħquda. Kif kont jgħidlek lek ħantik l-aħħar ċifri tal-industrija tal-gaming la semmejni, jew nsejt nibatomlok, però nista' ngħidhomlok illum Prim Ministru. Fl-2020 nies jaħdmu fl-industrija tal-gaming kellna 8,300 persuna. Is-sena l-oħra Prim Ministru ngħidlek li n-nies jaħdmu f'din l-industrija telgħu għal 10,300 persuna. 2,000 persuna ġdida f'dan is-settur f'sena waħda biss. Ħaddieħor beżżana li ħajtilqu l-kumpaniji, aħna ħdimna aktar biex ġibna aktar kumpaniji. Biex ġibna aktar kumpaniji f'pajjiżna. Aħna ma nġibux skużi bħal magħmlu ta' qabilna. Ġiet kriżi internazzjonali bla preċedent u jekk bednikom li t-taxxi se jonqsu ma posponejnihomx. Iżda tajna aktar milli wednikom naqqasnihom bid-doppju t-taxxi. Ġiet żieda bla preċedent fil-prezzijiet tal-fuel fuq livell internazzjonali u mhux tal-li ma minniex bħal ta' qabilna li kienu vvotaw bil-qalb sabiex ollew il-kontijiet tad-dawlu l-ilma id-doppju ta' kemm ollew f'pajjiżi oħra fl-Ewropa. Aħna mhux tal-li mollejnihom xi żammejnihom baxxi, tal-li issa wkoll xorta se nqasmu 70 miljun euro oħra f'sosten lejn il-familji. Kont se ngħid kieku hemm imexxi Bernard Grech. Imma mhux se ngħid kieku imexxi Bernard Grech. Għax ilkoll nafu li dan ma jmexxi xejn. Hemm forzi oħra warajh. L-istess ċorma ta' nies li kienu jmexxu fi żmien Gonzi PN. L-istess nies li llum ipallaw fuq spazji miftuħa u ħodor u meta kienu fil-gvern taw art kbira daqs is-siġġiewi kollha biex daħluha għall-iżvilupp. L-istess nies li llum jipritkaw fuq l-ambjent li meta kienu huma fil-gvern lil dawn l-inħawi hawnhekk impestawhom bil-mikrofon u trap iswed. L-istess nies li llum bid-dmuħ tal-kukkudrilli jitkellmu fuq l-għoli tal-ħajja, iżda meta kienu huma fil-gvern kienu jgħidu l-faqar perċezzjoni. U tant kemm kienu jemmnu l-faqar perċezzjoni li s-soluzzjoni għall-għoli tal-ħajja dak iż-żmien kienet li tawkom 5 bozzot. Daqshekk kienet is-soluzzjoni għalihom. Issa dawn bil-mod il-mod qed jinnutaw li n-nies indunaw li wara Bernard Grech hemm l-istess nies ta' Gonzi PN. Tant kemm hu hekk innotawha li ftit tal-jimilu batuh fuq ix-xandir nazzjonali fejn dan ħareġ jgħid li isma' jiena kandidati tiegħi ftit hemm ta' li kienu ma' Gonzi PN, għax issa jistgħu minn hemm ukoll. Ftit toddhom fuq subajk. U jiena għal dnubiet qed ħanħares ftit
li x-shadow cabinet tiegħu. Ħalli nara kieku hemm huma fil-gvern min qed imexxi. U bdejt nara. Kieku hemm huma bħalissa flok Ministru tas-Saħħa flok Chris għandna il-Claudette Buttigieg. Min flok Clyde tal-Finanzi għandna l-Mario De Marco. Min floki tal-ekonomija jkollkom il-Jason Azzopardi. Għandna flokijin tal-infrastruttura għal Tony Bezzina. Min għawdex flok Clint Camilleri konna l-Chris Sajt. Il-Bajrin hawnhekk flok Bajrin ikollna lil-Beppe Fenek Adami. Hemm bżonn inkompli ħbib tiegħi. Hemm bżonn inkompli. Kif jista' xi ħadd jemmen li dawn huma l-forza tal-bidla? Kif xi ħadd jista' jemmen li dawn huma tim żagħżugħ? Bħala xi forza ġdida li tista' tieħu l-pajjiżna l qudiem. Bib tiegħi, ejja nifhmu sew l-importanza tal-għażla li sejrin tagħmlu fix-xhur li ġejjin. Naf li hawn min jgħid, imma għalfejn jimpurtana. Servej wara ieħor dejjem qed juru maġġoranza kbira għal dan il-moviment. Kemm ikun qed jagħmel ħażin, min ikun qed jaħseb hekk. U nistaqsikom, u ħafna minnkom talmuni hawnhekk. Kien hemm xi darba li l-Partit Laburista sab is-sodda mifruxa? Kien hemm xi darba li l-Partit Laburista mhux kollha kien hemm il-forzi kollha tal-pajjiż pon wieħed biex iwaffquh? Kien hemm xi darba li ma kellniex nissiltu pass wara pass biex ngħinukom tiksbu l-aspirazzjonijiet tagħkom? Ħbieb, ara ma jkunx hawn min jaħseb li l-futur huwa garantit. Mhux hekk talli biss, ara ma jkunx hawn min jaħseb li dak li ksibna fl-aħħar snin huwa garantit għal dejjem. Taħsbu li kieku kien hemm xi ħadd ieħor fil-gvern imexxi ħajerġa' jkollna budgets bla taxxi? Taħsbu li jekk kien hemm ħadd ieħor fil-gvern imexxi ħajerġa' jkun hemm żidiet fil-pensjonijiet sena wara sena? Taħsbu li jekk kien hemm xi ħadd ieħor fil-gvern imexxi ħajkolkom tkabbir ekonomiku bħal meta ikollna? Naħseb ir-risposta ta' fuqha. U mela ħsbu kif dak kollu li ksibtu u aktar minn hekk dak li fadlilkom tiksbu bit-tmexxija tagħna jista' jintilef f'ġurnata waħda biss. Jekk mhux se nkomplu naħdmu ta' kuljum, kemm għandna forza biex niqpaw nikkonvinċu il-miraklu ekonomiku u soċjali jintemm. Mela jien nagħmlu punt millum stess li wara nitilqu minn hawn irridu naħdmu l-kol flimkien biex niqpaw niddefendu lil dan il-moviment li tant għamel ġid f'dan il-pajjiż. Ma rridux ikunu kajmana, imma rridu nfittxu li niġbdu aktar nies lejna. Dan huwa id-dmir tagħna l-koll. Għax hekk dan il-moviment jerġa' jingħata mandat ieħor għandna qudiemna futur sabiħ. U jekk taħsbu li l-manifest elettorali tal-2013 u l-2017 kienu tajbin, lessu ruħkom għal dak li se nippreżentaw din is-sena, programm ta' gvern riformista, programm ta' gvern progressiv, programm ta' gvern dinamiku. Ser inkunu l-aktar ekonomija Ewropea li jkollha suċċess fil-qalba diġitali. Untikom il-kelma tiegħi lil-uliedkom ħantuhom l-aqwa high-skilled jobs li hawn fil-pajjiż. Id-dekarbonizzazzjoni tal-ekonomija tagħna ser tkun l-aqwa opportunità ekonomika li qatt rada l-pajjiż. Mhux talli se nsebbħu l-ambjent, iżda se naqsu t-tniġġis speċjalment f'dawn in-naħat ta' Malta. U sejrin fil-proċess ukoll nikkreaw opportunitajiet ekonomiċi kbar għan-negozji tagħna. U dan mhux diskors fieraħ. Fl-2013 setgħu jgħidulna li l-wedit kienu Alice in Wonderland għax kellna pajjiż fallut. U xorta ma kellhomx raġun għax biddilna dal-pajjiż. Aħseb wara issa gvern immexxi minn Robert Abela li għandu biljuni ta' euro fondi Ewropej u fondi lokali biex nittrasformaw dan il-pajjiż. Lanqas pandemija ma batlet il-war chest,
Issa l-war chest nużawh biex inkomplu nbidlu lil dan il-pajjiż. Fis-snin li għaddew il-ħaqna il-medja Ewropea. Issa jmiss li taħt Robert Abela l-standard of living tagħna isir fost l-aqwa fl-Ewropa. U jekk hawn xi ħadd li ħaseb li dan il-moviment ix-xotta fl-idejat, jekk li xeba li ma fadallux aktar aspirazzjonijiet li tilef id-dinamiġiżmu u l-oriġinalità tiegħu lil dawn ngħidulhom lestu ruħkom għax aħna nħobbu lill-pajjiż, aħna nħobbu l dan il-poplu tagħna, aħna nħobbu lill-familji tagħna, liż-żgħażagħ tagħna u lill-ulied magħna. Maħna nifqu qatt naħdmu għalikom, erġgħu għatuna l-fiduċja, aħdmu l-kol magħna l-ġid tal-pajjiż, mhux se naqtaw qalbna qatt. L-ebda sfida mhux se twaqqafna, l-ebda ġlieda mhux se tbeżżana u lil dawk li moħħhom biex jibsqu l-ħdura ngħidulhom ibsqu l-ħdura fuqna għax aktar mattuna, aktar issaħħuna. U jekk hawn xi ħadd li min għalih li ser iweġġa' lin-negozji tagħna se jsib lilna t-tarka tiegħu. Jekk hawn xi ħadd li min għalih li ser iweġġa' lill-laburisti ħajsib aħna lilna naqbżu għalikom. Jekk hawn xi ħadd li min għalih li ser iweġġa' lill-familji Malti u Għawċin se jsib is-saħħa ta' dan il-moviment kollu kontrih. Għaliex maqudin moviment tal-progressivi, moviment tal-bidla, moviment tal-aspirazzjoni bis-saħħa ta' Robert Abela, id-dover tagħna huwa wieħed ta' suċċess. Nirringrazzjakom. Grazzi hemmhekk dak kien il-Ministru Silvio Xkembri. U bil-fatt issa insejja sabiex nisimgħu id-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi tal-xien! Għalaqna ġimgħa ta' ħidma importanti għal pajjiżna. Ħadd ieħor il-forzi ta' dlam medijin fil-partiġjaniżmu, fl-attakki personali u bla bażi, fl-ispekulazzjoni, moħħhom biex iħarsu lura biss. Għax m'għandhom ebda idea għal ġejjieni ta' dan il-pajjiż. U aħna iffukati biex nibqgħu nagħtu direzzjoni l qudiem biex noħolqu l-ġid għal dan il-pajjiż. Mill-inawgurazzjoni f'Ħassabtan ta' proġett dwar il-fuel ta' 70 miljun euro, proġett tal-aqwa teknoloġija, għal laqgħat importanti li kellna fi Franza fuq stedina tal-President Emmanuel Macron fejn tkellimna fuq il-protezzjoni tal-ibħra u fuq is-settur marittimu. Kellna mbagħad ukoll l-implementazzjoni u tħabbir ta' aktar inizjattivi ta' riġenerazzjoni fil-housing estates eżistenti. Kellna wkoll it-tlestija ta' investimenti fil-qasam tas-saħħa fost inizjattivi oħra. Komplejna mbagħad nimplementaw il-miżuri tal-baġit. Miżuri li jindikaw li ma ninjoraw ir-realtajiet ta' ħadd. Realtajiet li jitkellmu magħna n-nies meta ninżlu fil-każini, fil-pjazzett, fis-swieq, kemm qed ikollna laqgħat sbieħ man-nies. Ifittxuk biex jispjegawlek huma kemm ikun sewa għalihom il-bidliet li nkunu għamilna, li tkun aġixxejt fuq il-ħtiġijiet tagħhom. Ftit ilu kitib li xi ħadd li qalli li wara snin twal jaħdem iħoss li kien hemm insema l-karba tiegħu. Bat l-email li nixtieq naqsamha magħkom. U qalli hekk. Wara 20 sena security tħallasna l-ħadd doppja. Għal min jaħdem mal-gvern
jitħqu bik. Għax għalihom din xi ħaġa normali. Imma l-minu bħali li dejjem ħadem f'post tal-gvern imma mal-kuntrattur, din kienet ġurnata storika. Insellimlek, Gordon. Kif qalu eżatt? Xi ħaġa li forsi tista' tidher żgħira, imma li konna aħna li wettaqniha llum. U huwa minn dawn l-affarijiet li forsi jistgħu jidhru żgħar, li minnhom nifhmu kif immexxu wkoll fuq l-aspetti l-kbar mill-ekonomija għall-pandemija. U ma nkunu qatt merfuwajn min-nies. Għax l-idea tagħna minn fejn tlaqna mill-moviment tal-ħaddiema għadhom u jibqgħu integrali fit-twemmin tagħna. U forsi aħna stess, kultant ma nitkellmux biżżejjed dwarhom. Bidliet bħal daw, u wara taħsbu li din kienet xi bidla iżolata. Insemmi il-ħlas tal-pensjoni għall-ewwel darba ta' dawk li għalkemm kellhom mill-lanqas 10 snin bolo li mħallsa jiġifieri kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali ma kinux qed jirċievu pensjoni għax ma kinux jikkwalifikaw. Hemm min diġà issa beda jitħallas u oħrajn li se jkunu qed jirċievu dil-pensjoni għall-ewwel darba fil-ġimgħat li ġejjin. Dan qed insemmi żewġ eżempji biss minn fost il-ħafna inizjattivi li għamilna. Jannar fisser ħemel inizjattivi ġodda, żidiet fil-pensjoni, żidiet fl-istipendju, żidiet fl-in-work benefit. Ħaġa waħda biss naqqasna it-taxxa fuq ix-xogħol. U kienu qalulna f'Ottubru li għadda ħanfakkarkom ftit li ħanamlu budget u mhux se nimplementawh. Kienu vvintaw li ma kellniex fiduċja fil-budget li konna se nresqu għax ġielu lilhom infushom jemmnu li kienet se ssir elezzjoni fis-27 ta' Novembru. Aħna mhux biss approvajna l-budget, imma fl-ewwel xarejn ta' dis-sena implementajna 7 minn kull 10 miżuri ta' natura soċjali li ħabbarna fil-budget. U hekk se nibqgħu nagħmlu għax dak li nwedu inwettquh. U nista' nagħtikom il-kelma tiegħi li din se tkun sena ta' esperjenzi sbieħ. Issa li komplejna naqsu ir-restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija Brexit plan illi jkompli għada stess. U dan iżda ma ngħidux jien biss. Dan qalitu wkoll semmija Silvio aktar kmieni, dan qalitu wkoll lill-Kummissjoni Ewropea li fit-tbassir għal din is-sena l-esperti tagħha tkellmu dwar kif l-ekonomija tagħna, l-ekonomija ta' Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-kelliema tal-Oppożizzjoni ibbeżżaw bil-Greċja għaliex aħna ddeċidejna li ngħinu lin-nies filwaqt li l-esperti ekonomiċi jesprimu l-fiduċja tagħhom fl-ekonomija ta' pajjiżna. Din l-ekonomija b'saħħitha li se tkompli issostni l-ġid li se nkomplu noħolqu. U għal darb'oħra hemmhekk fejn terġa' toħroġ id-differenza. Partit Laburista fil-Gvern li jemmen fl-investiment fin-nies biex tibqa' tikber l-ekonomija u Partit Nazzjonalista ankrat fil-passat. Illi kien għalihom li kieku kienu huma qed imexxu dan il-pajjiż illum kienu jagħmlu hekk kif kienu għamlu
meta kienu qed imexxu huma fl-2008, fl-2009, fejn minkejja l-isfidi internazzjonali serħu raskom li ma kienu jgħinu lil ħadd. Umbagħad drajnihom issa l-oppożizzjoni flimkien mal-alleati tagħha tipprova tara x'se tivvinta biex tispara lejna. U tafu għala għax tinsab infixkla quddiem il-mod kif dan il-gvern baqa' dejjem ikollu il-prijoritajiet it-tajbin. Perfetti maħniex. Diffikultajiet kellna wkoll. Iżda kull meta ġejna d-deċiżjonijiet il-kbar, qalbna dejjem ħabtet fil-post it-tajjeb. U għax il-qalb tagħna tħabbat fil-post it-tajjeb l-unika arma li jifdlilhom għaliex qalbna dejjem ħabtet man-negozji u mal-familji, l-unika arma li baqalhom li fadlilhom dik li minn għalihom jippruvaw jisfokawna minn fuq ħidmietna bħala gvern. Għax ma jridux li dal-moviment jibqa' jagħmel il-ġid. Tal-aħħar fetħu attakk sħiħ riċiklat fuq ix-xogħol li kont nagħmel jien bħala avukat, karriera li ħallejt warajja biex dħalt għall-kariga ta' Prim Ministru biex inservi lil pajjiżi. Għaliex hekk emmint li kien jitlob dak il-mument u għaliex weġibt għas-sejħa tagħkom. Irrid ngħid li bis-saħħa li ttuni intom u s-sodisfazzjon li naħdem għal pajjiżi li tant inħobb ma jiddispjaċini xejn minn dik id-deċiżjoni li kont ħadd. Mill-gvern f'dal aħħar sentejn u rejna l-ogħla livelli ta' serjetà. Daħħalna standards ġodda u kull fejn kien hemm bżonn li nieħdu deċiżjonijiet anke iebsa ma ddejjaqna xejn illi noħduhom. U għax ifittxu kemm ifittxu u ma jistgħu isibu xejn jispinjaw, jiżraw id-dubji u jawġu l-verità. Tant ma jiddejqux jiktbu li saħansitra il-gideb anke fuq bil-bord waħluh. Fl-aħħar ġimgħat weġibt u se nibqa' nwieġeb għal kull domanda li ssirli. Saħansitra tajt tarif minn jeddi lill-ġurnalisti minn jeddi għaliex nemmen fit-trasparenza. Iżda ħbib tiegħi aħna nafu li għall-forzi tal-establishment mhux il-verità li hija importanti, imma li jisfukawna minn fuq l-aktar ħaġa importanti. Iridu joħduna lura u jien ngħidilhom li m'għandhomx ċans. Għaliex għalina il-futur u tmexxija ta' dan il-pajjiż huma l-aktar ħaġa importanti. Sħabi u jien ċari fil-ħsieb tagħna. La sfokajtuna fl-aktar mumenti diffiċli li kellna ftit aktar minn sentejn ilu. La sfokajtuna waqt pandemija u anqas se tisfokawna fi żmien sabiħ illi ġej għal pajjiżna. Ejja nħalluhom jedew fil-passat. Aħna qegħdin hawn biex nieħdu ħsieb il-futur.
Għax għandna pjan għal ġejjieni ta' dan il-pajjiż. Pjan li qed nimplementaw u ieħor li qed infasslu. Ħanibda bl-implementazzjoni. Tajt eżempji aktar kmieni ta' kif aħna inwettqu dak il nwedu. Nagħtu kelma u nżommuha. Fil-waqt li ma nkunu supervi. U għax maħniex superviva rridu nifhmu ir-realtajiet kollha tan-nies, anka fejn l-għanijiet ikunu diġà tajbin. Ikun hemm momenti fejn jeħtieġ nispjegaw iżjed, momenti fejn jeħtieġ illi nifhmu iżjed, momenti fejn jeħtieġ illi nisimgħu iżjed jew forsi naġixxu aktar malajr ukoll. Semmejt aktar qabel u mbagħad kif indirizzajna ir-realtajiet ta' persuni għall-ewwel darba. Imma maħniex se nieqfu hawn. Waħda mbagħad mir-realtajiet siekta illi għandna f'pajjiżna hija dik tal-infertilità, ta' koppji li għal raġuni jew oħra ma jkunx jista' jkollhom tfal. Fl-aħħar xhur kellna l-opportunità li niltaqgħu u nisimgħu koppji li għalihom Jannar ta' din is-sena kien ifisser ċiklu ieħor tal-IVF. Jgħidulek kemm kien importanti illi l-gvern għamel il-bidliet fil-liġi biex huma setgħu ikollhom l-opportunità biex isiru ġenituri f'Malta għaliex tajjeb infakru illi n-norma fil-passat mhux daqstant il-bogħod kienet li biex ikollok din l-opportunità rid titlaq il-barra minn Malta. Illum, f'ħafna każijiet, is-servizz tal-IVF qiegħed jingħata mill-Istat, jingħata bla ħlas u huwa servizz tal-aqwa kwalità. Infakkar kemm kien hemm min dil-bidla kien ipprova jagħmel minn kollox biex jirreżistiha. Aħna emminna fil-bidla, aħna wettaqna r-riformi. Iżda, fost imbagħad diversi proposti oħra li jikkonċernaw da suġġett li rridu nkomplu nisimgħu u nifhmu u nagħtu każ ukoll, ħassejna wkoll l-ħtieġa li miżura li ħabbarna fil-budget għal din is-sena inwettquha illum qabel għada. Fimna illi l-ispiża tal-mediċini tal-IVF terġa' hija aktar iebsa għal dawk li jkunu għaddew minn ċiklu tal-IVF għal aktar minn darba. Koppji li jkellmuk b'umiltà kbira u bl-aktar mod sinċir li jgħidulek nafu kemm diġà għamel dan il-gvern, nafu kemm dan il-gvern qiegħed jagħti ħafna aktar minn dak li jagħtu pajjiżi oħrajn, imma jgħidulek ukoll li min bħalna għadda minn dan il-proċess għalkemm mifranka ħafna mill-loti tas-servizz bla ħlas, xorta waħda infaqna ħafna f'mediċini. U meta ngħid nefqu ħafna jfisser eluf ta' euro għax il-mediċina tal-IVF tiswa eluf ta' euro. U x'qalu l-niżjed? Nixtiequ li dil-miżura li semmejtu fil-budget timplementawha minnu fih. Għalhekk tkellimna Chris Fern u jien biex naraw fiex wasal il-proċess tax-xiri tal-mediċini huwa proċess li jinsab miexi sew, imma naturalment huwa proċess li jirrikjedi il-parti teknika u peress li jitlob ukoll procurement pubbliku huwa wieħed illi jieħu xi ftit ta' żmien ukoll. Anka sabiex l-affarijiet isiru bis-sew. Fimni iżda, x'fimna? Li għal dawn il-kopji l-arloġġ itektek ta' żmien huwa l-iktar ħaġa l għandhom kontrihom. Ma jistgħux joqogħdu jistennew proċessi tekniċi u burokrazija. Għaliex kull ġurnata tot. Għalhekk b'mod immedjat ħadna d-deċiżjoni li sakemm dan il-proċess
ta' procurement jitlesta, nagħtu rifużjoni tal-ispiża tal-mediċini tal-IVF fil-forma ta' qotja lil dak il-koppji kollha li mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena kienu għaddejjin mill-proċess tal-IVF sa meta mistennija jaslu il-mediċini f'nofs Ġunju ta' din is-sena. Dil-miżura għalhekk tidħol fis-seħħ minnu fih u tmur lura għall-ewwel ta' Jannar. La darba tajna l-kelma fil-budget l-mediċini tal-IVF se jkunu bla klass, hekk se jsir. Se naraw li min għandu bżonn ma jistennix aktar u dal-pis finanzjarju tal-mediċini tal-IVF se nerfawh aħna ukoll. Bir-riformi li għamilna f'dal qasam rajna ħafna familji kuntenti, imma aktar ma niltaqa' ma' koppji ġenituri prospettivi aktar nifhem kemm hemm weġgħat oħrajn li għad irridu nindirizzaw. Weġgħat li nwedkom li maħniex se ninjorawhom. Għaliex kif għedt il-ġimgħa li għaddiet u se nibqa' nirrepetiha vera, iffukajna bil-kbir fuq il-management tal-pandemija u fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Iżda maħnet ninsew ir-realtajiet ta' ħadd. U n-nies ta' dad-distrett jafu kemm aħna qatt ma njorajna r-realtajiet ta' ħadd, tafu, anzi, nafu għaliex jien kont ngħix hawnhekk ukoll. Ftakru kemm ta' qabilna kienu jizzebilħu bikom meta kontu tgħidu qasna xra ħwejjeġ ma nistgħu nagħmlu għax tintela bin-nugrufun u trap iswed. Bil-power station tal-Marsa miftuħa b'dik ta' Delimara magħżula biex taħdem bl-aktar żejt illi niġġes. Għażluha l-power station ta' Delimara biex taħdem bil-heavy fuel oil. Dawk għażluha dawk li llum intażlu biex imexxu lil Bernard Grech. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista jrid jeħodkom lura u mhux il-qudiem. Insemmilkom dawn l-eżempji għax l-arroganza li kienet tidher f'dawn l-affarijiet hija l-iprem xhieda ta' dawk tal-Emil, ta' dawk li llum qed jiġu qudiemkom u li qed jitolbu il-fiduċja tagħkom. Dawk li qed jiġu jitolbu l-fiduċja tagħkom għadhom l-istess nies. Ma nbidlux l-istess nies tal-passat li qed jiġbdu l-ispak tal-kap tal-oppożizzjoni. Għalhekk ma nistgħux nissugraw dak li ksibna u dak li għad irridu niksbu. Fil-waqt li ma nistgħu naħsbu qatt illi wasalna. U meta ngħid li ma nistgħux nissugraw nitilfu dak illi ksibna u dak li għad irridu niksbu, inkun qed ngħid dan mill-esperjenzi li niltaqa' magħhom ta' kuljum. Ħanatikom żewġ eżempji. Ħanibda bir-riforma fil-liġi tal-cannabis. Fl-aħħar jiem il-kap tal-oppożizzjoni reġa' tħaddet dwar din liġi u qalilna issa li din liġi jekk ikun qed imexxi lil dan il-pajjiż se jibdilha.
Tafu xi tfisser din? Tfisser li ħajżarma għax tinsewx li fil-Parlament tkellmu kemm felħu kontra din il-liġi. Mela, xi tfisser dan? Ifisser li jridu jerġgħu jixħtuna lura. Imbagħad nerġa' nfakkarkom x'qalu fil-Parlament xejn ma sabula tajjeb din liġi, però ħaġa waħda nisew li ftit tal-jiem qabel kienu qalulna li konna sraqna l-proposta tagħhom. U allura huwa ċar il-kliem tal-kap tal-Oppożizzjoni rridu jħallula l-isem din-liġi imma jisirqula ruħha għax irid jipprova jintoġob ma' kulħadd. Siqlawn u siqlem. U dik is-siqlaw u s-siqlem hija l-ar ħaġa li tista' tagħmel fil-politika. Mhux biss turi djufija, imma turi wkoll illi dak li jkun irid jitħaq bik. Aħjar bniedem turih kif taħsibha, dak li inti temmen fih, dak li inti konvint fih milli tipprova taddih biż-żmien. Milli tipprova tbieħlu illużjoni. Jien ma nemmix f'dik l-istil ta' politika. Ma nemmix f'politika li tipprova tbieħ l-illużjonijiet. Magħna tafu fejn qegħdin. Hemm minna f'dik il-liġi u jekk il-poplu jerġa' jagħtina l-fiduċja li nkomplu mmexxu lil dan il-pajjiż, dik il-liġi se nħalluha hemmhekk. Imma ħantikom eżempju ieħor. Ħantikom eżempju ta' kif jaħdem min jipprova iqarraq bin-nies. Ħanitkellem dwar l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment. U ħanħalli ftit fil-ġemp għal-mument li din kienet u hija skema li ħalliet miljuni, anzi mijiet ta' miljuni ta' euro fil-kaxxa ta' Malta li użajnihom għall-kultura, għall-isport, għas-saħħa, għal waqt il-pandemija, ma ejja nħallu ftit dak fil-ġemp għax il-ġid li għamlet din l-iskema jafu kulħadd. Il-puntu kif anke hawn fuq l-iskema taċ-ċittadinanza b'investiment il-kap tal-Oppożizzjoni siq naħa u siq oħra. Skont fej u skont ma' min ikun qed jitkellem. Anzi, skont min ikun qed jiġbidlu l-ispaga. Dik mhux konsistenza. Pubblikament, laqqas nista' nott in-numru ta' verżjonijiet li bidel dwar din l-iskema. Nistedinkom, fitxu anke għamlu Google search aqraw x'qal. Daqqa se ssibuh jgħid li se jżomma l-iskema mbagħad fejn qisek għas tkun taf x'qed jgħid dwarha. Tafu għala? Raġuni waħdem. Għaliex ma jkunx jaf meta jitkellem jekk dawk li jiġbdulu l-ispak u x'se jċanfruh. Iżda mbagħad rajt ukoll bl-iswed fuq l-abjad fejn tax jifhem li l-iskema se jżomma, saħansitra naf b'fatt li mal-practitioners jiġifieri dawk li jaħdmu dwar din l-iskema imur jgħid illi l-iskema se jżomma u li hu favorija, mela fil-medja ħalli bieb imbexxaq. U mal-operaturi, mal-practitioners, jitkellem favur. Imma se semgħu din. Semgħu din li ħanejdilkom. Ftit ilu kellna laqa li tittinżamm skont il-liġi kull sena mal-kap tal-Oppożizzjoni dwar din l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment u ġie waħdu il-kap tal-Oppożizzjoni u qabad jitkellem min jeddu wkoll dwar din l-iskema. Ma tafu x'qalilna. Beda jitkellem favur din l-iskema iktar milli kull wieħed u waħda minna għad tkellem favurija. Eloġju għamel dwar din l-iskema. Nara l-Bajrin jitbissem għax inserta kien qiegħed miegħi dakinhar. Lanqas stajna nemmnu
dak li bdejna nisimgħu. Imma, ħankompli biċ-ċoħra. Din l-iskema għandha regolatur illi l-funzjoni tiegħu hija li jara li din l-iskema tkun waħda trasparenti u li tkun waħda robusta. U x'ġara mbagħad? Ftit jiem wara din laqgħa qed insemmilkom kien wasal biex jiskadi it-terminu ta' dan ir-regolatur. U kif titlobni l-liġi ridt nikkonsulta mal-kap tal-Oppożizzjoni. U hekk għamilt. Batlu ittra fejn għatlu li kien li xtaqt nikkonsulta miegħu dwar il-ħatra il-ġdida tar-regolatur. U weġibni lura bil-kidba wkoll. Asħat hemmnu imma x'weġibni. Tafu x'weġibni? Batli lura u qalli li ma rridx jieħu sehem dwar il-ħatra tar-regolatur. Ma rridx imnismaħħa qalli il-ħatra tar-regolatur. U tafu għala qalli ma rridx jieħu sehem u kitibha bl-iswed fuq l-abjad. Għax qal kiteb li din l-iskema tagħmel ħsara lil pajjiżna. Imma temnu intom l-istess bniedem li ftit tal-jiem qabel qudiemi u quddiem numru ta' nies oħra għamel eloġju lil din l-iskema u ftit tal-jiem wara jikteb li din l-iskema tagħmel ħsara lil pajjiżna. U nnutaw ukoll fejn soltu jippubblika kollox dwar din l-ittra żamma ħafna fil-kwiet. Għalhekk ħbib tiegħi, illi il-kap tal-Oppożizzjoni huwa inkonsistenti għaliex meta waħdu jitkellem mod u meta jiġbdulu l-ispak jitkellem mod ieħor. Il-kap tal-Oppożizzjoni huwa distruttiv għaliex ma jridx jagħti semu għal pajjiżna. Il-kap tal-Oppożizzjoni huwa siq naħħa u siq oħra għaliex jipprova jintoġob ma' kulħadd. U bħalma minn għalih imbagħad qed jgħaddi żmien bil-practitioners f'dan is-settur qed jagħmel l-istess man-negozji, qed jagħmel l-istess mal-ħaddiema f'setturi diversi. Juri mod u jagħmel ieħor. Għamel hekk dwar il-pandemija, għamel hekk fuq l-ekonomija, għamel hekk fuq is-settur tant importanti tal-enerġija. Għalhekk jekk ikunu fdati fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, l-Oppożizzjoni jeddu dak illi ksibna u dak li għad irridu niksbu flimkien. Għaliex meta bniedem ma jkunx konvint f'xi ħaġa ma jistax imexxiha l quddiem. Lanqas jista' jiddefendiha daqs kif lanqas jista' jtejjibha. Issa aħna, iva, vera, konna kritikati f'dawn l-aħħar snin. U kull darba sħaqna li rridu nisimgħu. Imma mbagħad jasal il-mument fejn inkunu rridu nieħdu d-deċiżjoni. U nieħdu dejjem dik id-deċiżjoni li tkun meħtieġa. U dik id-deċiżjoni turi kif l-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet dejjem ħadnihom fl-aħjar interess tan-nies. Għaliex daqskemm huwa importanti dak li ngħidu, huwa importanti dak li wettqu. Irrid li meta jasal il-mument tal-għażla, l-għażla tan-nies tkun fuq it-track record tagħna. Iżda aktar minn hekk fuq il-proġetti li aħna għandna infasslin għal ġejjieni ta' dan il-pajjiż. Waħda mill-affarijiet iżbieħ li esperjenzajt f'dal aħħar xhur kienet l-attiviżmu fil-Partit Laburista. Fosthom il-proċess li nibet mill-kunċett tal-mittidea, il-100 sena aħna ta' dan il-partit ma ċċelebrajnihomx billi ħarisna lura. Mhux għax maħniex gburin bli għamilna ta' gburin u kif gburin.
Gburin b'dak li jagħmel dan il-partit sa mit-twaqqif tiegħu għal pajjiżna, għal mobilità soċjali, għal ġustizzja soċjali. Iżda in-nifs tagħna kien u jibqa' l-aċċ tagħna għal bidla. Aħna ngħixu għal bidla u l-eżempji li semmejt aktar qabel huma xhieda ta' kif aħna lesti biex inkomplu nirriformaw lil dan il-pajjiż, biex inkomplu nibdlu l-affarijiet. Mit-tidejja mbagħad li ppubblikajna s-sena l-għaddiet kienu bażi ta' diskussjoni b'saħħitha fejn daw l-idejat dal-kunċett ta' diskussjoni immatura f'konferenza ġenerali li għaliha ġbarna n-nies minn kull settur tal-ħajja li tkellmu dwar temi u dwar suġġetti differenti. Mill-gvern ftaħna il-bieb biex in-nies jagħtuna l-idejat tagħhom u kull ġimgħa li tgħaddi qed inkunu pass seqreb lejn il-mument kif nuru li żviluppajna dawk l-idejat għal ġid ta' pajjiżna. Ħbib tiegħi, meta jasal il-mument tal-għażla, aħna rridu mmorru sodi bl-idejat quddiem il-familji Maltin u Għawċin. Aħna nistgħu inħarsu il-qudiem b'ottimizmu għax Malta pajjiż sod. Għax Malta pajjiż sod jista' jkollna pjanijiet ambizzjużi għax aħna rridu nirbħu il-fiduċja tan-nies mhux għax ħadd ieħor ħażin, imma għaliex aħna tajbin u għandna pjana l-futur. Aħna rridu nirbħu il-fiduċja tan-nies mhux għax ħadd ieħor maqsum f'mid-biċċa, imma għaliex aħna maqudin. Aħna rridu nirbħu l-fiduċja tan-nies mhux għax ħadd ieħor medi fil-passat, iżda għaliex aħna kapaċi nofru viżjoni futur isbaħ għall-Għawċin u għall-Maltin kollha. Nirringrazzjakom. Grazzi kbira. Dak kien il-mexxej, Prim-Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista, grazzi wkoll lilkom kollha preżenti illi ġejtu hawnhekk illum. Nirringrazzjaw ukoll daw kollha li seguna permezz tal-mezzi soċjali kif ukoll il-medja soċjali. Grazzi lilkom li komplement il-ġurnata tajba niltaqgħu bħallum ġimgħa ġewwa l-lokalità tal-Florjana. Grazzi.